Madwar 20,000 pensjonant fosthom 3,000 romol bdew igawdu minn aġġustament li rreveda l-pensjonijiet ta' persuni li twildu qabel l-1962 u li kieku għadhom jaħdmu is-salarju kien jaqbes idħul pensjonabbli massimu li minn 20,400 euro tela għal 23,500 euro fl-2023. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, Mark Musu, spjega li l-proċess beda s-sena l-oħra u qed isir b'mod gradwali sakemm idħul pensjonabbli massimu ta' persuni li twildu qabel l-1962 jilħaq l-istess livell ta' persuni li twildu wara. Għalli l-aġġustament tal-pensjoni din is-sena ileħħaq il-11,23 fil-ġimgħa u qed jingħata mażida fil-pensjoni ta' 8 euro fil-ġimgħa. Is-Sur Musu spjega wkoll li madwar 7,300 romol ibbenefikaw minn titjib ieħor fil-pensjoni bħala parti minn proċess li beda fl-2022 u li se jkompli sal-2027. Dan il-proċess għandu jwassal biex ir-romol jibdew jirċievu l-pensjoni sħiħa li kien ikollhom id-dritt għalija l-konjuġi tagħhom kieku għadhom ħajjin. Is-Sur Musu semma wkoll li saret żieda oħra fil-pensjonijiet tas-servizz. Spjega li l-ammont tal-pensjoni tas-servizz li ma jiġix ikkunsidrat għal kalkolu tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali żdied b'200 euro oħra u issa laħaq is-somma ta' 3,666 euro. L-erba' miżuri li ħabbarna l-implementazzjoni tagħhom jikkonċernaw l-ewwel waħda lil pensjonanti li twildu qabel 1962 u li dħul pensjonabbli tagħhom jeċċedi dħul pensjonabbli massimu hekk kif qed jiġi rivedut. Għandek ukoll il-pensjonanti romol illi gradwalment qed jaraw il-pensjoni tagħhom tilħaq il-pensjoni li kieku għandhom il-konjuġi tagħhom kieku għadhom ħajjin u mbagħad żewġ miżuri oħrajn li jikkonċernaw lil pensjonanti tas-servizz. Il-Ministru Michael Falzon għalli dawn huma miżuri li jkomplu jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-pensjonanti għalli għal darb'oħra l-Gvern qed iżomm kelmtu jindirizza anomaliji li ħallew amministrazzjonijiet preċedenti. Temm jgħid li minflok qatlura il-Gvern għażel li jindirizza dawn is-sitwazzjonijiet li jaffettwaw għexieren ta' familji.